Biex il-marina fil-bajja pittoreska ta' Marsa Scala ma ssirx ma jridux ikunu reġistrati pleasure boats ġodda. Din kienet il-pożizzjoni tal-Ministru Ian Borch meta mistoqsi dwar dan il-proġett kontroversjali li sab l-oġġezzjoni ta' kulħadd fosthom ir-residenti Skalin. Ian Borch jidher li ostinat jibqa' dejb dan il-proġett tant li meta mistoqsi mill-ġurnalisti webbes rasu u qal li ma tantx hemm mażliet oħrajn. Ma tantx għandek options. Jew twaqqaf registration ta' pleasure boats. Jew dawk il-pleasure boats jistgħu jitilgħu fuq l-art ġo boat yards. Barra minn hekk il-Ministru waħħal l-arroganza tal-Gvern ta' Roberta Bela fuq in-nies meta saħansitra qal li din il-marina hija meħtieġa la darba l-Maltin qed jixtru ħafna jottijiet. In-numru ta' Maltin li qed jixtru leisure boats huwa enormi. Fl-aħħar ġimgħat diversi entitajiet waslu proposti differenti lil gvern bħala alternattiva biex ma tinqeritx il-bajja ta' Marsa Scala. Dan fil-waqt li l-Kunsill Lokali fuq insistenza ta' żewġ kunsillieri lokali tal-Partit Nazzjonalista John Baptist Camilleri u Erel Kutajjar ingħaqad fl-appell li dan il-proġett m'għandux isir kif ippjanat.